Malta temmen li tista' sservi bħala pont naturali fir-reġjun kemm bħala membru tal-Unjoni Ewropea kif ukoll bħala parti mir-Reġjun Mediterran. Dan biex flimkien ma' pajjiżi minn madwar id-dinja tkompli tiġġieled it-terrorizmu u tipproteġi drittijiet tal-bnedmin. Stqar dan il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici waqt laqa plenarja tal-grupp ta' ħidma tal-Global Forum kontra t-terrorizmu li għalih attendew 40 parteċipant minn aktar minn 20 nazzjon. Il-Ministru Bonnici stqar li flimkien mal-ħidma ta' Nazzjonijiet Magħquda il-prattiċi tajbin tal-istess forum jisħu fuq l-impenn internazzjonali li jimxu mal-liġi u jfittxu li jindirizzaw u jelbu it-teddid terroristiku globali. Intant f'inqas minn sena, l-Istitut Internazzjonali tal-Ġustizzja u l-Istat ta' Dritt għamel ta' workshops internazzjonali fuq diversi suġġetti, fosthom dwar ħtif għal kumpens, ġellida terroristi barranin, kooperazzjoni internazzjonali fil-waqt li jkomplu jikkumbattu t-terrorizmu. U għastqar kif pajjiżna saru emendi fil-kodiċi kriminali li jistabilixxi reati kriminali bħal dawk ta' vjaġġar li jsir bilan ta' parteċipazzjoni f'atti terroristiċi. Barra minn hekk xahar ilu, il-Parlament kompla jsaħħaħ il-liġi u l-pieni fir-rigward ta' reati terroristiċi. Il-Ministru Bonnici żied jgħid li Malta impenjata li tkompli taħdem qattih biex tindirizza t-terrorizmu, dan biex ikomplu jirrenjaw il-paċi u l-istabbilità madwar id-dinja.